Hija sistema li diġà ħadmu f'bosta okkażjonijiet. Iżda mid-dettalji tal-laqgħa ta' strateġija li saret il-ġimgħa li għaddiet nistgħu nikkonfermaw li dan l-isforz se jiħrax ukoll. Il-Partit Nazzjonalista jrid iżid l-isforzi biex mill-Kummissjoni Ewropea jew xi istituzzjoni Ewropea oħra iġib kundanna kontra l-Gvern Malti. Dan bħala parti mill-kampanja maħsuba biex iżid il-pressjoni fuq il-Gvern. Kampanja maqbula fid-Dar Ċentrali, fl-laqgħa li One News ilu jiżvela dettalji minnha diversi jiem. It-tlet membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista intalbu biex jagħmlu aktar pressjoni fil-Parlament Ewropew u jistaqsu iktar mistoqsijiet lill-Kummissjoni Ewropea. Dan f'tentattiv li tinkiseb xi tip ta' kundanna kontra l-Gvern Malti. Bil-mistoqsijiet ikunu jinkludu dak kollu taħt id-dawl tax-xemx, għalkemm id-direzzjoni ewlenija hi li kemm jista' jkun tinkiseb xi tip ta' dikjarazzjoni fuq governanza. Jirriżulta li Simon Busuttil qed juża wkoll il-kuntatti li għamel tul is-snin fil-Parlament Ewropew u l-affiljazzjoni tiegħu fil-Partit Popolari Ewropew. Saħansitra issemma li se jitkellmu ma' nies qrib il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Dan bit-tama li jġibu xi dikjarazzjoni fuq governanza anke jekk konxi li din tidher xi ħaġa diffiċli. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista prova jġib kundanni Ewropej. Prova biċ-ċittadinanza b'investiment u bil-kwistjoni tal-Power Station fost l-oħrajn, anke jekk mingħajr suċċess. Issa qed iqajmu wkoll il-pjan tal-Gvern li jibni d-Disability Hub fin-Naxxar. Fil-qalba tal-istrateġija negattiva hemm Beppe Feneka Adami u għaldaqstant staqsejnih dwar dan. Dr. Feneka Adami tikkonferma li nhar il-tnejn li għadha propju bħalhom ġimgħa kontu għedin flaqa fid-Dar Ċentrali u ddiskutejtu l-istrateġija tal-partit. Niddiskutu fil-Partit Nazzjonalista fil-laqgħat li jkollna ma niġix ngħidu lilek, Sinjorina. Fl-aħħar jiem żvelajna kif l-istrateġija tinvolvi nies bħal Richard Kakija Karwana, tfittix fuq il-ħajjiet personali. Se tkun assistita bl-ingaġġ ta' ex-pulizija fost oħrajn.